feeling incredibbli ħafna, ovvjament dejjem xtaqt li nasal sa din il-ġurnata u fl-aħħar wasalt hawnhekk. Inħossni grata ħafna ovvjament bl-għajnuna tal-lecturers tiegħi, tal-familjari tiegħi. Din kienet ir-reazzjoni ta' studenta ftit qabel gradwat wara sena tistenna minħabba l-COVID-19. Fil-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija bdew isiru l-gradwazzjoni tal-istudenti li temmew l-istudji tagħhom fis-sena tal-pandemija. Dan kif iċ-ċerimonji ta' gradwazzjoni kellhom jiġu posposti minħabba l-imxija, imma f'dawn il-jiem mistennija jiggradwaw xejn inqas minn 2350 student tal-MCAST. One News attenda l-ewwel ċerimonja ta' gradwazzjoni fil-Kulleġġ MCAST ta' Raħa Ġdid, fejn gradwaw studenti fuq il-livell ta' baċċellerat fil-qasam tal-arti kreattiva. L-istudenta Sara De Battista għaltinna kif il-kulleġġ iħejjik għad-dinja tax-xogħol. MCAST jgħalmek li any course li tagħżel mhuwiex ġast suġġett li qed titgħallem imma huwa ħafna iktar. Nemmen li l-MCAST huwa vera prattiku u jgħalmek biex inti tasal lad-dinja tax-xogħol. Student ieħor Sebastian Falzon għalinna kif tul il-kors tiegħu tallem mhux biss it-teorija imma anke l-prattika. Żviluppajt ovvjament talenti ġodda u fuq talenti li kelli żidt il-knowledge tiegħi, żidt kemm jiena kapaċi b'ċertu equipment u naħseb iktar li tallimt hija li tru l-MCAST spess li hemm ħafna iktar hands-on. Alla volja kellna ħafna x'nagħmlu ġifieri fejn tidħol teorija, imma l-prattika għenet. Iż-żgħażagħ semmew id-dixxiplina u l-konfidenza bħala valuri li trawmu fihom fil-vjaġġ edukattiv tagħhom. Toħroġ mill-comfort zone tiegħek u tipprova affarijiet anke jekk forsi ma taħsibx li inti eċċellenti fihom. Kemm huwa importanti li inti timxi mad deadlines, naħseb, kemm huwa importanti li inti tkun dixxiplinat fix-xogħol li tagħmel.